Huwa stmat li baqa' madwar 10,000 persuna li għadhom mingħajr karta tal-identità ġdida. Dan wara li l-proċess ta' tiġdid fil-lokalitajiet madwar il-pajjiż intemm ftit tal-ġimgħat ilu. Ta' dan it-tarif fil-Parlament il-Ministru tal-Intern Carmelo Abela li spjega kif dan ifisser li madwar 97% tal-persuni fil-possess ta' karta tal-identità għandhom karta tal-identità imġedda. Jirriżulta li fost 68 lokalità huma ta' Sliema, San Ġiljan u swieqi fejn hemm l-iktar karti tal-identità x'jinbidlu. F'dawn il-postijiet kienu madwar 86% dawk li ġabru l-karta tal-identità. Il-proċess ta' tibdil fil-karta tal-identità inbeda f'Mejju tal-2014 u ntemm f'Settembru. Hemm 33 lokalità fejn ir-rata ta' suċċess hija ta' 100%. Mill-10,000 li għadhom mhumiex fil-possess ta' karta tal-identità ġdida, hemm madwar 3,800 Malti u 250 Awċi li ġeddewha imma għadhom ma ġabruhiex. Mill-bidu tas-sena d-dieħla kulħadd irid jibda juża il-karta tal-identità. Min ma jkollux il-karta tal-identità elettronika ikun qed jikser il-liġi fil-waqt li ma jkunx jista' jinqeda f'postijiet fejn tintuża il-karta tal-identità.